Il-budakra. Fl-ilma baxx ta' xatt il-baħar u fl-għadajjar li jiffurmaw fil-blat, jgħix ħut żgħir li jissejjaħ il-budakra. Dan il-ħut ma tantx iħobb jom, preferi joqgħod jistrieħ fil-qiegħ jew jistaħba f'xi toqba fil-blat. Araw din il-budakra x'inhi komda. Meta jowm il-budakra tagħmel hekk għal ftit ħin u terġa' tinżel mill-ewwel fuq il-blat. Il-kulur tagħhom jgħinhom biex jinħbew u jaħarbu mill-periklu li taqbadhom xi ħut ikbar minnhom biex tikolhom. Il-budakra hi ħuta kurjuża. Jekk fis-sajf tara waħda u tarsaq ftit leha, għandha mnejn toħroġ mill-moħba tagħha biex tiltaqa' miegħek.